Kemm qattajt il-lili fil-karozza? Le ma tantx għamiltax fieri forsi b'dak il-ġimgħa. It's not nice. Fil-fatt għandek ħafna affarijiet għadhom ġo karozza. Fimt? L-għarix mid-dar, l-istajt. Għadhom ġo karozza. Minħabba diversi ċirkostanzi u diffikultajiet ta' aktar minn 60 sena tilef id-dar fejn kien jgħix bil-kera. Spiċċa jqatta xi jiem fil-karozza sakemm sab kien għand YMCA Malta. Prova tmexxi ħajja pas-sodu li ma tistax tagħmilha. Fejn kont il-masar? Jew għand xi ħadtu, għand ħabib jew xi ħaġek. Ma jibsa. Dak li dawn qabżu għalija. Ma nafx x'kien jiġri minni. Din kienet waħda mill-450 tal-Balkan li rċevit YMCA Malta s-sena li għaddiet. Fil-programm TVAM, il-kap eżekuttiv ta' YMCA Malta Anthony Camilleri għalli aktar minn nofsom 244 kienu Maltin. Sena l-oħra kellna 39 persuna li spiċċaw bla saqa fuq rashom illi kellhom aktar minn 60 sena. Ħita minnhom nies li għandhom aktar minn 80 sena. Ġifieri dan huma realtajiet ġodda illi jiena kemm inni fil-YMCA qed nintaqgħu magħhom dal-aħħar. Is-Sur Camilleri rrimarka li qed jiżdiedu l-familji bit-tfal li qed jgħaddu minn din is-sitwazzjoni. Kellna 30 każ ta' familja illi impatta 72 minuri, ġifieri 72 tfal li s-sena l-oħra għaddew minn din is-sitwazzjoni li m'għandhomx id-dar tagħhom. Kellna wkoll każijiet ta' ommijiet illi weldu meta kienu qegħdin magħna fix-shelters tagħna. Qal li l-maġġor parti tal-każijiet kienu ġodda, kien hemm ukoll każijiet ta' persuni li jerġgħu jispiċċaw f'din is-sitwazzjoni wara li jkunu ħarġu lura fis-soċjetà. Semma diversi raġunijiet għal xiex persuna tispiċċa f'din is-sitwazzjoni. Ewlenin fosthom nies li m'għandhomx salarju biżżejjed biex ilaħqu mal-ħajja jew mal-kera, mart mentali jew fiżiku, separazzjonijiet, disgwit fil-familji. Qal ukoll li għadu jinħass l-effett tal-pandemija meta xi nies tilfu xogħolhom jew tnaqsitilhom sew il-paga. Is-Sur Camilleri jinnota li għad m'għandniex definizzjoni legali ta' xi tfisser persuna bla saqaf fuq rasa. Għal YMCA qal hija meta persuna jkollha tgħix f'shelter fuq il-bankina, nies fi djar bla aċċessibilità għal dawl jew ilma u meta persuna tgħix f'post iffullat.